U importanti li anke l-politiku jara fil-ħiliet u s-sagrifiċċji ta' min jagħmel minn kollox biex it-tradizzjonijiet jibqgħu ħajjin f'pajjiżna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fit-tmiem żjara f'żewġ wirjiet li qed jittellaw fl-imdina b'minjaturi ta' vari tal-ġimgħa mqazza. Fil-wirijiet Bernard Grech seta' jifhem aktar id-dedikazzjoni tal-organizzaturi kif ukoll tal-qraba u l-ħbieb tagħhom biex il-Maltin u t-turisti li jżuruhom ikunu jistgħu jidħlu aktar fl-ispirtu ta' dawn il-festi. Importanti li anka fil-politika nkomplu narfu dawn it-tip ta' ħiliet, dawn it-tip ta' talenti u nibqgħu nippreservaw ngħinu u anke nsostnu dawn il-persuni u dawn l-artisti u dawn id-dilettanti f'dawn it-tip ta' wirjiet ukoll u drawwiet u użanzi li huma l-qalbna ħafna lilna l-Maltin. Evidenti fil-wirijiet kemm l-arti u snajja f'pajjiżna huma marbutin ma' reliġjon nisranija, tant li ħafna mill-armar isir blidejn filwaqt li l-organizzaturi dejjem jaraw kif ittejbu u jixtru elementi ġodda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jieħu pjaċir jattendi għal dawn l-attivitajiet għax juru l-kapaċitajiet tal-artisti u tad-dilettanti.